Total ta' 1400 immigrant li qed jitolbu l-ażil f'Malta qed jinżammu legalment fiċ-ċentri tal-Marsa u Ħalsafi. Uħud minnhom ilhom miżmuma l-5 xhur. Skont rappreżentant tal-UNHCR Malta li kkundanna s-sitwazzjoni f'Malta, l-introduzzjoni riċenti ta' detenzjoni ta' persuni li jfittxu l-protezzjoni ġiet deskritta bħala l-akbar daqqa li ħadu ċertu immigranti kemm ilhom f'pajjiżna. F'intervista ma' The Times of Malta, Kahin Ismail li hu wkoll immigrant sqar kif dak li qed iseħħ f'Malta huwa kontra l-liġi. Dan joħroġ b'mod speċifiku ħafna fil-liġi Maltija, fil-liġi Ewropea kif ukoll fil-liġi internazzjonali tar-refuġġjati, fejn jingħad li d-detenzjoni għandha tintuża biss bħala l-aħħar rimedju għal perjodu qasir ta' żmien u din tkun dejjem ġustifikata. Isma jirrimarka kif wara sena li kien ilu f'pajjiżna huwa beda jara li dawn il-liġijiet ma bdewx jiġu abduti u li l-immigranti reġgħu bdew jinżammu ġewwa ċ-ċentru miftuħ ta' Ħalsafi. Sal-2015 Malta kienet għamlet progress qawwi fis-settur tal-migrazzjoni, iżda s-sitwazzjoni reġgħet lura għalli kienet hekk kif il-Gvern reġa' introduċa id-detenzjoni awtomatika li hija kienet tneħħiet gradwalment. Fid-dawl ta' dan jappella biex il-Gvern jieħu azzjoni immedjata dwar din il-kwistjoni. L-UNHCR diġà kienet osservat li l-kondizzjonijiet f'dawn iċ-ċentri ta' detenzjoni speċjalment f'Ħalsafi huma fqar ħafna u l-minorenni mhux akkumpanjati kienu miżmuma legalment flimkien madulti. Fl-istess waqt ir-rappreżentant tal-UNHCR jinnota li pajjiżna kellu numru bla preċedent ta' wasliet tal-immigranti matul din is-sena, madwar 3400, konsegwenza li tefgħu pressjoni fuq is-sistema. Il-kondizzjonijiet f'dawn iċ-ċentri u l-iffurlar fihom waslu biex repetutament fix-xhur tas-sajf l-immigranti wettqu numru ta' dimostrazzjonijiet għall-libertà f'Ħalsafi. Skont il-Gazzetta Times of Malta, uħud li ġew arrestati b'rabta mad dimostrazzjonijiet ukoll sofrew abbuż kemm verbali kif ukoll fiżiku mill-gwardjani tas-sigurtà.